dawa mal-qastra. Tifimni li anki l-olija kambija. Jina Rosa Zambizzalinos, illi kont naħdem hawn l-Università għal 44 sena u illi nagħmel dan ix-xogħol speċjalment on campus xi 33 sena. Għax l-ewwel bdejna l-Belt, konna l-Evans, u mbagħad tlajna fuq u kien hawn xi ftit itates u bdejt nieħu ħsiebhom u bdejt nikkonvinċi daqsxejn l-istudenti jagħmlu bħali. Irnexxieli xi ftit, però l-istudenti dejjem ikunu daqsxejn maġlin. Però waqt l-eżamijiet kienu jiġu għandi biex jikkalmaw, għax l-annimali kif tafu intom huma terapija u jiena nappella lill-istudenti on campus li jekk isibu ftit ħin biex jagħmlu l-volontarjat, sija on campus u sija fi charity shops li hawn jeżistu tkun daqqatit kbira għalina. Jiena Rita Borġ, kont naħdem l-Università sa pensjonanta u nitimgħu l-qtates, jiena nitimgħu qtates xi 37 sena u bqajna niġu xorta nitimgħu. Hekk hawn xi ħadd volontier li jista' joffri naqra biex jitma' l-qtates, they're welcome. It-tension li jkollok tmur illum ara kemm hawn nies jistudjaw on campus. Tallimna, però ħafna għadhom ma talmux li l-annimal huwa l-ikbar mediċina li teżisti. Għawek on campus konna minna ħna Cats on Campus li hija association dak iż-żmien u konna niġu għawek u nitimaw u anki l-istudenti kif qed ngħidu waqt l-eżamijiet kollha jiġu jien meta kont naħdem hawn kienu jiġu jgħidli can I spend a couple of minutes with the cats. Tifhimni? U solvejna ħafna problemi anki ta' boyfriends u girlfriends. Kienu substitute temporary maybe għal problemi li kellhom. Ġifieri xi ftit jew l-annimali jservu għal xi ħaġa.